Il-Gvern se jinvesti f'żewġ proġetti b'faċilitajiet sportivi f'Birżebbuġa li bejniethom jiswew aktar minn 3 miljun euro. Il-proġetti sportivi jinkludu l-bini ta' water polo pitch u ta' ground tal-futbol li ilhom imwedin is-snin u qatt ma twettqu. Dan huwa proġett li kien ilu wieħed għal snin kbar, fil-fatt ilhom 2003. Kien il-Gvern anke qabel elezzjoni, fl-im preċedenti qabel elezzjoni wieħed illi dal-proġett se jibda u kollox lest. Fir-realtà meta mbagħad tara l-Gvern Laburista sibna l-affarijiet li ma kien hemm xi assolutament. Fil-fatt laqas fondi ma kien hemm votati li nista' ngħid li kull ma kien hemm huwa bħala commitments 1 cent ta' euro. Ifri ma kien hemm xejn. Ix-xogħol fil-water polo pitch se jibda fit-tieni ġimgħa ta' Ottubru u mistenni li jitlesta fi żmien sentejn. Il-pitch se jkollu struttura ta' 33 metru tul u issa ta' 25 metru. Preżenti għal din il-konferenza tal-ahbarijiet kien hemm ukoll is-segretarju parlamentari għall-isport Stefan Buontempo li stqar li x-xogħol fuq il-ground tal-futbol fl-inħawi ta' triq il-Port Ħieles huwa ppjanat li jinbeda s-sena d-dieħla. Waħda mill-wedit ewlenin li għamel il-Gvern Laburista huwa illi jinvesti fil-faċilitajiet sportivi. Hawnhekk fil-lokalità Birżebbuġa għandna żewġ proġetti kbar. Dal-proġett tal-water polo li nibdew jekk il-bambin irid f'nofs ix-xahar id-dieħel u proġett ieħor tal-futbol jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Intant minn barra dawn iż-żewġ proġetti qed jitħejjew ukoll pjanti biex isiru wkoll il-proġett ta' tisbieħ tul il-prominat tal-qajjenza.